U għawċin, nixtieq nilqgħu wkoll il-daw kollha li madwar Malta ta' spiss isegwuna ġimgħa wara ġimgħa u s'issa qatt ma rajnikom fostna, però nħeġġukom biex intom tieħdu opportunità, speċjalment il-ġimgħa li ġejja għandna il-Faith Explosion Conference fejn ħajkonna 3 kelliema barranin mill-Italja u anke minn Niġerja. U kol ħajkonna bosta kellima u ministri tal-mulej midluka bil-qawa tal-mulej li huma parti minn din id-dar. Għalhekk inħeġġukom biex intom tieħdu vantaġġ ejjew ħafna mill-Maltin li speċjalment iħobbu l-mulej imorru jisifru jmorru konferenzi u nħeġġiġkom biex intom tingħaqdu magħna nhar il-ġimgħa d-dieħla tibda l-konferenza mill-4 ta' filgħaxija ħajkonna l-Evanġelista Nawsika della Valle, ħajkonna l-Pastore Nicola Di Bajas ta' River of Love ġewwa l-Pulja u ħajkonna wkoll il-Pastore Jemi Adeyemi wkoll u ħajkonna bosta ministri hawnhekk li huma ministri ordinati tal-Vanġelu minn River of Love. Ejja nitolbu l-lejla u minn qalbna nilqgħu il-kelma tal-mulej. Kulħadd jitlob miegħi issa stess. Missi Qadis, grazzi tal-privileġġ li nista' nirċievi il-kelma qaddisa tiegħek. Kellimni mulej mill-kelma tiegħek u għatini revelazzjoni, għatini qalb li tħabbar bl-istess ritmu tal-qalb tiegħek biex dak li huwa għażiż għalik ikun ukoll l-istess għażiż għalija. Dan minn qalbi nitolbu waqt li niddikjara li l-Bibja dak li tajt huwa tiegħi, li fi Kristu dak li għandu huwa wkoll tiegħi. Grazzi Ġesu da dak kollu li għamilt għalija fuq is-salib, illum nirċevih u nilqgħu bil-revelazzjoni tal-fidi fl-Ispiritu Santu. Amen. Illum ħankompli nitkellem bħalma l-missier bat lili, hekk ukoll jiena bat lilkom. Ġwanni kapitlu 20 vers 21, ninsewix dik l-iskrittura, kulħadd jgħidha bħalma l-missier bat lili, hekk jiena nibat lilkom. Dak huwa kliem Ġesu, dak huwa kliem etern, kliem li jibqa' għall-eternità tal-eternitajiet kollha, għall-eternità u ma jgħaddi qatt. Skont il-ktib ta' Vanġelu Luqa kapitlu 4, morru wkoll hemmhekk, Luqa 4, minn vers kapitlu 18, minn vers 18 skużani, sa vers 19. Peress li qed inkompli fuq is-serje ta' tagħlim li kon bdejt ftit ġimgħat ilu, hekk ħankompli imma llum ħammur tema jew punt ieħor minn dan l-istess passaġġ. Għaliex din il-passaġġ huwa kruċjali. Waħda mill-affarijiet li ħafna Kristjani li intaqa' magħhom, speċjalment ikunu għadhom fil-bidu tal-mixja tagħhom, qed ifittxu. Bħalma anke ntqajt ma' eżiż xi aħwa minn Għawdex dil-ġimgħa stess. Imma min qed jgħid il-verità? Fejn il-verità vera? Ovvjament aħwa, il-verità vera huwa kliem Ġesu. Forsi intom naf li ħafna minnkom li intom hawnhekk issegwu regolari ta' fuq din, ma believe it or not ħafna ma jafux li l-verità hija kliem Ġesu. Jemnu, ħafna jemnu li kliem Ġesu huwa l-verità, ma meta tgħidilhom imma għalhekk jgħiduli fejn l-verità? Il-verità hija kliem Ġesu. Apparti li Ġesu nnifsu hu l-verità, jien il-ħajja hu l-verità. Ħadd ma jimrant il-missier jekk mhux permessija, Ġwanni 14 vers 6. Ġwanni 17 vers 17, mulej qaddishom, missier qaddishom fil-verità, l-kelma tiegħek hija l-verità. Allura l-verità hija sew persuna, Alla nnifsu u l-kelma. Il-verità. L-Ispiritu Santu jissejjaħ l-Ispiritu tal-verità. Mela waħda mill-affarijiet, wieħed mill-arbil maġġuri għal kull Kristjan serju ġenwin li qed ifittex b'qalbu miftuħa u li jkisser il-biża ta' x'jaħseb il-bniedem u xejn il-bniedem minn qalbek għax jitkisser il-biża. Għax ħafna ma jfittxux għax jibżgħu. Ma xi preferi tgħix fil-biża u fl-injoranza jew tgħix fil-verità imma ħad tiġi ċċalenġjat. Tiġi ċċalenġjat, jiġifieri mhux ġlied, tiċċalenġjat ġifieri għax ovvjament meta tiskopri orizzonti ġodda li inti qatt ħlomt li jeżistu. U fl-istess ħin ikabruk, jimmaturawk. Allura meta waħda mill-affarijiet iżemoni Kristjani kollha ta' Malta u Għawdex. Kattoliċi, Protestanti, Ortodossi, Evanġeliċi, Pentekostali, Karizmatiċi, Neokatekumenali, isimgħuni sewwa. Dir regola tottal kull min qed ifittex il-verità. Min qed ifittex il-verità hija l-kelma tal-Alla.
dak li qed ifittex, dak li qed jippridka u jew qed jgħallem, jew qed ixandar, għidilha li trid, tista' tkun taf jekk hux qed jgħid il-verità għax tarbel dak li qed jgħid mal-kelma, speċjalment fid-dawl tat-testament il-ġdid fil-patt il-ġdid, fil-kuntest. Issa, ħafna inkluż mexxejja reliġjużi madwar id-dinja kollha inkluż Malta, laqqas jafu x'inhu dak li sejjaħ il-Vanġelu bażiku. Il-Vanġelu bażiku. Bħalma tilkom b'nikket ngħidilkom imma hija l-verità. Madwar 14 sena ilu. Meta ntqajt ħabib tiegħi id-dejja ngħidha ma fil-sassin hija l-verità Alla jaf li hija l-verità. Meta ntqajt ma' ħabib tiegħi saċerdot. Meta saqsejtu wara 25 sena saċerdot su. Qlu x'inhu l-Vanġelu laqqas kien jaf jgħidli. Mela jekk min imexxi ma jafx. Min qed jimxi warajh ħajkun jaf. Il-verità quddiem Alla qed ngħidilkom il-verità. Li tħobb il-xixin mhux il-Vanġelu, l-Ati jħobbu l-xixin ukoll. Il-Buddisti jħobbu l-xixin, il-Musulmani jħobbu l-xixin. Anka n-nisa d-dinja b'mod ġenerali jħobbu l-xixin. Dak mhux il-Vanġelu. Tajjeb li tħobb il-xixin u titħobb il-xixin bħala Kristjan u tħobb anka lill-għadu għaxeb il-ħutek. Imma dak mhux il-Vanġelu. Li tagħmel opri tajba tajbin u sew li tagħmel opri tajba u li tgħin il-foqra u tgħin lil min għandu fil-bżonn. Tajjeb, imma dak mhux il-Vanġelu, dak jista' jagħmlu wkoll is-social service. Dak mhux il-Vanġelu. Bħalma ġieli nintaqa' ma' bosta Kristjani u anke Ansara speċjalment li l-biċċa kbira minnhom b'mod assolut ma jkunux nies li jaqraw il-Bibja huma stess. Meta jgħidu li ma jiena nur il-Ġesu bl-emil tiegħi. Tajjeb li turi l-Ġesu bl-emil tiegħek, imma jekk turi biss il-Ġesu bl-emil tiegħek u qatt ma tgħidilhom Ġesu, daw xorta jintilfu jmorru l-infern jafu li inti persuna ħalwa, sweet, nice. Tajjeb li jiena nimxi eżemplari u nħobb u naħfer u nkun kind u nkun sweet. Tajjeb, daw kollha tajbin, daw kollu huwa parti mill-frott ta' Kristjan, imma dak ma jsalvakx. U dak ma jsalvax il-min għadu mitluf. Għax inti tista' jiena nkun qed nista' nħares lejk u ngħid ara kemm ħeru dar-raġel kemm iswid din il-mara kemm għandhom qalbhom tajba u daqshekk. Imma immut naf li inti raġel tajjeb. Imma xorta mitluf nibqa'. Qed tifhmuha? Għax ħafna l-Vanġelu, il-basic Vanġelu laqas jafuh. U mhux biss hawnhekk inkluż bosta fuq il-pulpti. Allura din li lilek għandha tik sigurtà li inti meta tisma' xi ħadd ixandar, forsi inti mhux ħadd tismgħu l-ewwel darba biss, imma forsi wara tkun smajtu wara ftit żmien u smajtu jxandar regolari u tibda tinnota jekk qed jippritkaw il-Vanġelu ta' Ġesu Kristu jew le, għaliex tibda tinnota isma' daħalli ħafna punti barra, jew dija daħalli ħafna punti barra, da mhux il-Vanġelu tippritkaw, daw qed jippritkaw pereżempju moralità. Jew kif jinnaf liġi morali, li tajba liġi morali żommok il-bot mill-ħabs imma Ġesu Kristu biss żommok il-bot minn infern. Tajjeb li tgħix ħajja morali u timxi mal-liġijiet tal-pajjiż sakemm ma jmorrux kontra il-prinċipji tas-saltna ta' Ġesu Kristu. Li hemm każi fejn fid-dinja jeżistu daw il-każi. Imma li inti tgħix ħajja morali ma salvakx. Għax Ġesu biss jeħlisek minn nar tal-infern. Qed tifhmuha? Allura isimgħuni, jiena u inti Aziz Maltija Awċija u Għalxija, dan hu l-Vanġelu. Lil min inti tisma' dan qed iħabbru mod regolari. Sew kam Katoliku, Protestant, Ortodoss, Evangeliku, Pentekostal, Karismatiku, da tiġi mxandar. Għaw min qed ixandru, għaw min qed ixandar nofsu, jew biċċa minnu, għaw min laqas biex xejn minnu. Ismawha. Luqa kapitlu 4 vers 18. Għax ismawha. Bħalma qal Ġwanni 20 vers 21. Bħalma l-missier batlili jekk jien batlilkom. Mela kif inti tkun taf kif għandek tmur? Billi tħares kif Alla bat il-Ġesu? U kif tara li Ġesu ġie mibgħut? Fisser jiena u inti ġej mibgħuta bħalu.
Għax dak klim Ġesu. Amen? Jekk inti tara xi ħadd qed ixandar xi ħaġa li Ġesu ma xandarix, aħrab. Jekk tisma' lil xi ħadd irrelevanti fl-ima kamp. U ħafna drabi jkun dak li inti drajt bih u trabbejt bih għax tat-tradizzjonijiet u tal-vizzju. Qed ixandru affarijiet, qed jappratikaw l-affarijiet, jgħidu affarijiet li da Ġesu qatt ma qalhom. U ħanati twissija ta' mħabba lil mexxejja kollha ta' kull kamp. Kattoliku, Protestant, Ortodoss, Evangeliku, Pentekostali, Karizmatiku, Neokatekumenali, Seven-Day Adventist, kollha ħantikom twissija minn Alla. Tgħidli min inti tibżax, jiena l-ħmara tal-mulej, inti mhux min jien, x'qed ngħid l-importanti mur arbel. Galatin 1:6-9. Min jipritka Vangelu differenti minn dak li ġie pritkat ikun misħud. Qgħod attent. Qgħod attent. Anzi, qgħod attent ħafna. Jekk tipritka Vangelu differenti, int qed tipritka Vangelu u qed tipritka ġenna li int qatt minn ħatara. Don't mess this up. Isimgħu l-Vangelu jipritka Ġesu, li manifesta Ġesu, isimgħu. L-Ispirtu tal-mulej huwa fuqi. Tkellimna fuq kif l-Ispirtu kif kien Ġesu, kif fuq Ġesu, jkun fuq dawk kollha li Ġesu bagħat faxandar. U għaxu konsagrani, ġifieri huwa warrabni għalih biex inkun strument għalih għal kull minnu vera Kristjan dan. Isimgħu xi mħabbar. Bad inħabbar, ma la tista' tkun taf ġime bawt imħabbar. Inti koll waħda minnkom li dinaw, dawk kollha tissegwu fuq televiżjoni. Intom tafu x'ġejtu mibawta tħabbru. Il-ħelsin lill-limja snin. 1. Inwassal il-bxara tajba lil-fqajrin. 2. Id-dawl mill-ġdid lill-omja. 3. Ir-rott il-ħelsin lil-maħqurin. 4. Unxandar is-sena tal-grazzja tal-mulej. 5. Dak huwa il-Vanġelu li Ġesu ġie mibgħut ixandar u mbagħad f'Mark 16 vers 15-20 tgħidlek morru xandu l-Vanġelu mad-dinja kollha, kull min jemmen u jitammet isalva, kull min ma jiminx jiġi kundannat. U dawn huma sinjali li jsegwu lil dawk kollha li jemmnu. Ikkeċċu x'jaten, jitkellmu biżna ġodda kollha. Imuddi dejjem fuq il-morda u dan ifiqu. Jekk jaqbtu xi serb bdejhom ma jagħmilhom ħsara. U dawn huma mela l-Vanġelu ta' Ġesu Kristu fih fejqana l-ġisem, fejqana l-qalb, fejqana r-ruħ, ħelsin minn xjaten u demonju u oppressjonijiet. Fejqana l-but ukoll. Għadna ma tkellimniex ħafna fuq għadi, imma mor studja tajtkom il-homework xi ftit jimilu, morru studjaw għara xi tfisser il-bxara lil-fqajrin. Mhux se nitkellmu fuqha, la nitkellmu fuqha. Mela 5 punti, il-grazzja. Permezz ta' Ġesu Kristu inti tiġi ġustifikat. Alla wara grazzja kbira fuqha, ġifieri ma għadx iżomlok id-dnub kontra tiegħek għax ħadu Ġesu. Kemm hawn Maltin u Awċin isegwu dan il-programm u segwu dan il-pulptu u jsegwu dan il-ministeru u xorta kif iqumu meta jitolbu għax jiena midneb, għax aħna midnbin. Mela għalfejn aħna nissejħu fl-iskrittura għaddisin. Ma hemmx darba fl-iskrittura fit-testament il-ġdid, f'kuntest ta' patt ġdid, kull minnu fi Kristu għadxi darba jissejħ midneb. Littri kollha ta' Pawlu jibdew hekk bej wieħed u ieħor. Insellem il-sħuti f'Efesu, għaddisejn fi Kristu. Insellem il-ħuti ta' Korintu, għaddisejn fi Kristu. Imma x'għandna Maltin, bil-mnies bil-pulptib kollox. Jgħidu t-talba tal-fidili u tal-midebbin. Għax ħallewhom u żammewhom fidili. Imma min jiġi revravlav ma jibqax fidil, ta'?
full mimli fidi ħafna iktar. Ma mhux fidi l-baħnan u tibla bħalkom mazzun kull ma jbellawlek. Halleluja, amen. Mela inti tista' tkun taf. Jekk dak il-pastor, jekk dak l-evangelist, jekk dak il-qassis, jekk dak il-patri, jekk dak l-isqof, jekk dak il-papa, u xi xandar daw il-5 punti, għax jekk vera aħna mibawtin minn Ġesu, irridu nipritkaw dak li Ġesu pritka. Ma fiex xi matematika kbira di. U x'għandna? Ara ġejja waħda minn dawk li tirfes il-kallijiet. Kulħadd jagħmel is-seatbelt. L-Aziz, il-mulej birku u jużaħ fejn nies bħali ma jistawx għadhom ma waslux. U bħalku. Il-Papa tar-Reliġjon Kattolika ta' Ruma riċenti kellu intervista fuq 60 Minutes. Ma kienx twila ħafna xi kważi kwarta qisu. Ġie mistoqsi xi tik tama. Kull min raħ ħasbu li ħajoħroġ dak li min jaf il-kelma u jaf il-Ġesu tippretendi li mexxejta reliġjoni kbira, famuża, popolari, ħajajt. Jiena nippretendi jekk inti xi ħadd ħajmel l-intervista lili u jgħidli x'inhi t-tama ta' pajjiżna. X'inhi t-tama, xi tik tama paste. Mhux ħa niġi ngħidlu mara tqila li trabbi l-bina weħda. Tfal minn Roma missi għax mitulhom fil-gwerra. Sweet, ma mhux dak it-tieni tama. It-tieni tama. Wieħed biss. U x'hemm bżonn li jagħti t-tama lil-dinja. Wieħed biss. Don't complicate it. Just one. Ġesu Kristu ta' Nazaret jismu. Morru ċekjawh. Morra, ma tmux taħseb li nikdeb jien. Iċċekjaw, nisawa għallulkom, iċċekjaw u għodu attenti xed tismaw, sawa għatnejdilkom, u għodu attenti xed tismaw kattolċi. Sawa għallulkom, meta għallulkom u għodu attenti xed tismaw, u għandkom tu għodu ħafna xa għodu attenti għaxem ruħkom eterna fin-nofs. ħafna għodu attenti xed tisimaw. Tkunux bħal mazzun tibbelaw kol ma tisimaw. L-istess għal kull min twilet l-Amerika. L-istess għal kull min twilet il-Greċja. L-istess għal kull min twilet il-ċina. Wieħed biss isalvalek ruħek u l-ebda ieħor u l-ebda reliġjon. U di toqgħod attent ċed tisma'. Prosi tarbilni nuħu pjaċir. Halleluja. Hemm ruħek fin-nofs. Isimgħuni. Mela Ġesu number 1, liben tal-ħaj. Ismawni, Ġesu ma baċ il-medin bini xendru l-Vangelu, bat il-lulidu. Bħal ma l-missir bat lili. Il-min bat? Il-lulidu. Taf kam nintaqa ma jeżis sweet insara. Le, jina ma n-evangelizzax, għax ma għax nejdilom fuq Ġesu, marċ indejja, u max kullħat għandu l-opinjoni tiegħu, u wara kollox kullħat l-istess reliġjon, kullħat tant tal-lawieq ħadajmu, ta' farx jitkellamek, għax għadu ma ntaqax ma' Ġesu, il-verità ma jafuwix, u hemm ċans serju għadek mintix u lit għax Alla bat il-libnu u jina u inti fi Kristu nissejħu iben u bint. Halleluja. Romani kapitlu 10. Romani 10. Ejlu Spiritu Santu kellimni. Vers 14. Imma kif jistaw jisejħu lil dak li ma jemnux fih? Kif jistaw jemnu f'dak li ma semmawx bih? Kif jistaw jisimaw jekk ma jixandru l-omx? Eżis aħwa, ħanidkom misteru tal-bliħ. Port A and B.
Romani kapitlu 1 vers 16 tgħidlek il-Vanġelu huwa l-qawwa talla għas-salvazzjoni. Però l-Vanġelu ma fih l-ebda qawwa jekk ma jiġix imxandar. Il-Vanġelu m'għandux qawwa għax għandek Bibja il-xkaffa ġorri trabta, ma fiha l-ebda qawwa dik. Il-Vanġelu fih il-qawwa once li jiġi mixxandar. U x'għandna bosta nsara ta' kull denominazzjoni u kulur u stil li qatt ma jxandru il-Vanġelu. Mettilkomx talmu l-kelma, għax tallem il-kelma huwa ministeru u uffiċċju apostoliku, wieħed bil-5 ministeri. Mettilkomx bil-forsi tkun evangelist, għax evangelist huwa dilka speċjali bniedem jopera jew mara jew raġel joperaw f'dak l-uffiċċju partikolari. Kull ma tkun ikollok il-sin u fomm. Ismaw xtajt, Romani 10, kif jistgħu jisimgħu jekk ma jxandrulhomx. Kif jistgħu jxandrulhom jekk ma jkunawx mibgħuta. Bħal m'hemm miktub kemm huma sbieħ riġlejn dawk li jħabbru l-ġid. Għalhekk il-Bibja tgħidlek il-fidi mela tiġi bis-smigħ u smigħ mix-xandir. Mhux mill-qari tajjeb li taqra. Mix-xandir tal-kelma ta' Kristu. Għalhekk qallhom mela kif jistgħu jisimgħu jekk ma jxandrulhomx, mhux qallek kif jistgħu jisimgħu jekk evanġelist ma jgħidilhomx. Kif jista' jisimgħu jekk il-pastor ma jgħidilhomx, le. Kollha kemm inkom hawnhekk kollha għandkom fomm u kollha għandkom il-sin. Xi wħud minnkom il-sinkom twil iż-żejjin. Imma almenu jekk Alla birkek bil-sinek twil, almenu użaħ l-Vanġelu. Mela inti għandek tgħid iktar minn ħadd ieħor fuq Ġesu għax il-sinek twil. Amen. Ismawni aħwa, ara x'jgħid l-Iskrittura. Taf li l-Iskrittura tgħidlek fil-Ktieb tar-Rumani. Kapitlu 1, vers 14. Ara jgħid. Jien inħoss ruħi obbligat lejn il-Griegi u lejn il-Barbari, lejn il-Maltin u lejn l-Awċin. Lej dawk kollha li ġew minn pajjiżi oħra li Alla bagħthom għal xi raġuni oħra ġewwa il-pajjiż. Għalhekk ninsab ħerqan li nxandar il-Vanġelu. Ismawni, ara x'jgħid Pawlu fl-ewwel Korintin 9 vers 16. Kemm minnkom tħobbu tikklejmjaw il-wediet tal-Alla fuq ħajtkom? Kemm minnkom tagħmlu għadi? Jekk ma tagħmluhiex, it's about time you start doing it. Li tibdew tagħmluha. Il-Bibja hija mimlija wediet, speċjalment għan-nies tal-patt. U dak il-patt tattivah billi temnu u tistqarru. Temmen u tistqarra. Il-fidi fejda f'qalbek u f'ommok. Mela għalhekk inti kull filgħodu jien inqum niddikjara pereżempju u nipproklama Salmi 91. Nipproklama u niddikjara il-fejqan, is-saħħa, il-protezzjoni. Min jien fi Kristu, x'għandi fi Kristu, x'kapaċi jien fi Kristu. Daw l-affarijiet nipproklamhom kuljum. Kemm minnkom kuljum tgħidu jiena kapaċi għal kollox permezz ta' Kristu li qawwini. Brava, bajda. Kemm minnkom tgħidu l-Ispirtu tal-Mulej huwa fuqi għax hu konsagrani. Kemm minnkom tgħidu għadik għax għalik l-istess, għax bħalma badlilu badu kollilek. L-istess! Ejda! Ħafna minnkom mhux qed tollu leħinkom, you better wake up. Time is passing. Ejdu għadaw. Kemm minnkom tgħidu grazzi li qaddis li jikbaru dak li hemm fija minn dak li hemm fid-dinja. Kemm minnkom tiddikjaraw l-ewwel Korintin kapitlu 9 vers 16 fejn tgħidlek Għajr għalija. Woe unto me. Jekk ma nipritkax il-Vanġelu. Kemm minnkom tgħidu għadik?
Woe is me bl-Inglis if I do not preach the gospel. Lekem jiena nemmen li Kristu huwa ħaj. Anzi, Fatim ma nemminx li Kristu ħaj, jiena naf li Kristu huwa ħaj. Sewwa, imma ukoll nemmen li hawn nies li kellhom esperjenzi sopranaturali ma' Kristu. U li Kristu tom esperjenzi sopranaturali. Bħalma nemmen ukoll li bosta nies fid-dinja fejn raw il-Kristu. Fejn Ġesu b'xi mod jew ieħor anke urihom il-ġenna jew l-infern. Interessanti, s'issa qatt ma smajt xi ħadd il-purgatorju. Kollha l-ġenna u l-infern raw. Just a thought. Laqas li kieku ta' għax avolja jgħal kemm jien nemmina fil-ġenna u fl-infern u nemmen li Ġesu għad juri daw l-affarijiet lill poplu tiegħu. Xorta, ma nistax nippritka bħala dottrina, imma naf li Pawlu kol mitu kellu l-esperjenza fej Kristu ħadu fil-ġenna. Mkien ma tgħidilna dak l-unika wieħed. Imma għaw bosta nies li mitu dawk jgħidulhom NDEs, near death experience. Ġiru smajtuhom? Near death experience? Near death experience fej nies li mitu fuq il-mejda pereżempju tal-operazzjoni u fl-aħħar ħin ta' ħajjithom jew fi xi accident u marru l-infern. U ftit jkunu daw il-biċċa kbira pawżerini ġifieri. Ma ftit minnhom madwar id-dinja Allathom il-grazzja jerġgħu jiġu lura. Dawk li ġew lura mill-infern tgħix kemm jirringrazzjaw il-Alla li ġew lura. Però bosta wkoll raw il-ġenna jew raw biċċiet mill-ġenna. Sewwa, da mhux kull min ġie Malta ra Malta kollha. Meta jiena rajt Malta ma jfissirx rajt Malta kollha, jiena mort Għawdex ma jfissirx rajt Għawdex kollu. Rajt u raw biċċiet mill-ġenna. Però xi ħaġa interessanti, hemm ħafna minnhom, issa dik trid ma temminix għalkemm ma tikkontradixxix l-Iskrittura, apparti li hemm ukoll esperjenzi simili fil-Bibja tagħha, fil-Bibja fuq dawn l-affarijiet. Imma fejn jgħidlek li bosta li deru quddiem Ġesu, għalkemm kienu salvati, Ġesu l-ewwel ħaġa li qalilhom x'għamilt bil-Vanġelu tiegħi. Ġieli smajtuhom dawn li sew x'għad minnkom ġieli smajtuhom? Smajt bosta li kellhom esperjenzi u raw il-ġenna, dawk li reġgħu lura mill-ġenna ma ħadux pjaċir li reġgħu lura, mid-dera dak il-post ħafna aħjar minnhom. Avolja anke jekk tgħix Paradise Bay, imma hemmhekk il-ġenna vera. Imma hemm xi ħud li ġew lura u x-xhieda tagħhom u ma kinux jafu xi daw ovvjament għax daw testimonjanzi varji madwar id-dinja. Fejn jgħidu Ġesu saqsihom x'għamilt bil-Vanġelu tiegħi. Jiena nemmen u ħadd ma jista' jikkontradixxini għax la envi u laqqas va. Apparti l-Iskrittura tgħidlek li għandna aħna obbligu u ħażin għalina jekk ma nxandrux il-Vanġelu, ħażin għalina mhux għax inti ħadbu l-infern. Imma jista' jkun qabel ma tidħol il-ġenna jtik xi teżżiża. Għax Pawlu jgħidlek li hija xi ħaġa tal-biża' li taqa' taħt il-ġudizzju ta' Alla. Pawlu bħala qaddis. Ġifieri għal dawk li intom tiġibu 1000 skuża biex il-nanna u n-nannu u l-kuġina u t-sija u t-siju ir-raġel u l-mara ma tkellmhom fuq Ġesu, ġas storjhom kemm hu Ġesu sabiħ permezz tiegħek. Għax tibża li ħarsu lek bl-ikraħ u tibża li ma jkellmux iktar u tibża li l-boss ma jtikx il-promotion. Mela aktar inti moħħok fik milli verament ħajtek bħalma qal Pawlu jak suppost Kristu. U tiġi taqgħod tqum x'jaħseb il-bniedem fuqek totalment għax lagħtek ħajtek u lqasek il-fidwa tiegħek. Għodu attenti. Eżekkiel 33 minn vers 1 sa 6. Tgħidilkom intom li tafu l-verità. Għodu attenti. Għax la taf il-verità. Inti fl-obbligu, Romani 1:16, l-ewwel Korintin 9:16, fl-obbligu li tgħidilhom. Tħallax li xandar il-Vanġelu għal-pulptu. Dan mamul mill-bniedem. Il-Vanġelu mamul fis-smewwiet. Tħallax ix-xandar tal-Vanġelu mal-pulptu. Tgħidlina qatt ma kemm għandni għax nistifu l-pulptu minn għalhekk ħadd tagħmel pulptu. Dal mill-bniedem inventaħ sabiħ ta' żek, ma jfisser xejn dik biċċa mara. Inti u jiena għandna obbligu li nxandu l-Vanġelu. Mhux tagħtihom fuq rashom, imma tgħidilhom.
Taf kemm nintaqa' ma' nies li laqqas jafu li Ġesu iħobbhom. Taf kemm nintaqa' ma' nies li għalkemm semgħu b'Ġesu ma jafux għaliex Ġesu miet fuq is-salib. Li kieku jafu moħħkom hemm, qabdu rivelazzjoni din, Maltin huwa xi nisimgħuha. Bil-kleru kollha, isimgħuha kollha. Li kieku vera il-poplu tal-għandu r-revelazzjoni għalfejn Ġesu mitalina, mela għalfejn taħdem għas-salvazzjoni. Jekk vera int għandek ir-revelazzjoni ta' Ġesu għaliex mitalik, x'qed tipprova qed tagħmel issawwat lilek innifsek. Issu madnu bietek. Da minn fejn ġibtom daw id-dottrini? Għalfejn mela Ġesu mitali. Inti ma salvax Jesus plus you, plus good works, plus religion, plus mass, plus fellowship. Bibi tejlek ċaru tont. B'Ġesu biss ħassalva. Bil-grazzja tiegħu biss. Turrun ta' nsara intaqa' magħhom ma jafux għaliex Ġesu miet. Iwa veru metalina, ma xi tfisser metalija, xi tfisser. Taf li l-maġġoranza ma jafux. Il-maġġoranza laqqas jafu li Alla jħobbhom. Jiena ħafna drabi nintaqa' ma' xi ħadd ngħidulhom isma' il-Mula jħobbok ta' Alla għandu pjan għal ħajtek. Vera? Iħobbni, vera jħobbni. Għaw min jgħidlek naf li jħobbni, imma wkoll ħafna jgħidu li ma nafx li jħobbni Ġesu. Taħdux for granted li n-nies li intom tagħmluha magħhom kollha jafu ta'. Nista' nassigurak li l-maġġoranza ma jafux. U nista' nassigurak bajni magħluqa il-maġġoranza laqqas jafu nofs li taf int illum bħala rivel of love. Qed tifhmu li jiena u inti għandna responsabilità quddiem Alla? Qed tifhem meta inti tipprova toġob il-bniedem tispiċċa toffendi lil Alla? U jekk tittoġob il Alla ħadd tispiċċa toffendi l-bniedem mela għandek għażla. Jew ħadd toffendi lil Alla u l-bniedem. Sorry bniedem, tista' tiġi offendut, tħadd għalik sew għamil, għandek dritt. Ngħixi f'ħajja libera, għandek id-dritt toffendi ruħek. Hemm ħafna affarijiet li joffenduni xorta jagħmluhom. Amen. Pawlo qal jiena ħossni ruħi obbligata u ħażin għalija jekk jien ma nxandarx il-Vanġelu. Poplu Alla, kunu għafu li intkom għandkom obbligu quddiem Alla qaddis u darba mhux għas-salvazzjoni tagħkom, imma tittadu rendu kont quddiem Alla x'għamiltu bil-Vanġelu. Il-sħabek qed tgħidulhom tax-xogħol. Mhux tippritka l-paster. Mux tipritka l-Knisja, tajja pritistidinom il-Knisja, pritka l-Ġesu. Hemm urġenza. Intom temnu li aħna qegħdin fl-aħħar ta' żminijiet? Kemm minnkom temnu fl-aħħar ta' żminijiet? Issa l-maġġoranza jemnu li aħna qegħdin fl-aħħar ta' żminijiet. Ejja nemnu, ejja nassumu li kollha żbaljati. U għad baqalu ħafna Ġesu. Ejli minn għandi ħajtin il-garanzija għada ma jagħmilx terremota u Malta u jitriet pajjiżna. U kemm ħajmutu nies minn Kristu. Ejli min għandu garanzija għada ma jisbuħx baffeċ f'karozza. F'Malta, kwasi kull jum qed imutu nies b'xi ħaġa. Accidents. Tiftakru xi klas ilu kellna profesija kien hemm ġie spiritu ta' mewt fuq pajjiżna? Ejlix garanzija jkun xi ħadd ħajtaffex xi binja. Alla, mhux qed ngħidilkom nixtieqhom ta' dawn l-affarijiet, għandha affarijiet li jiġru kuljum. Ismawni. Inta blet titkellem ma' dak li huwa faċċata tal-desk tiegħek, ma tal-grocer kuljum. U da sekondi l-bot mill-eternità mingħajr Ġesu. U inti lek tmur hemm, tixtri hemm, tkellmu hemm fuq l-safar, fuq it-temp, kemm isħana, kemm bart u qatt mettillhom fuq Ġesu ma tmurx jaħreslek naqab l-ikraħ. U attent. Li ma tmurx tidher quddiem sidek li ħad tidher żgur. Intom ġenituri kemm hawn tfaqgħu minnkom li tfal tagħkom tibżgħu tgħidilhom għax ma jgerrxu ma għax nibża ngerrixhom passer għax inkella ma jiġux jarawni. Mela arawhom fl-infern.
it-tfal tiegħek jew talla. Le, tiegħi tal-mara, niżgur mhux hekk nagħmlu. U laqqas huma tal-istat, naħħuha minn moħħkom, jaqgħad ta' perverżi. It-tfal l-ewwel u qabel kollox Alla jtihom. U t-tieni responsabbli huwa l-ġenitur. Imma u liedi vera tahom li Alla, bil-grazzja li Alla tali li u l-marti. Imma Alla batom. U Alla jrid jerġa' jħodhom. U jiena bħala missier nagħti rendu kont quddiem Alla li nispera ma jkollix għalfejn nistħu nibża, ma jidillix li għandi għalfejn, għax tellajthom fil-biża tal-mulej. Issa jekk meta tasal l-età tagħhom irdu jafġu dak kollu li tajthom dak kaffar tagħhom, imma jafu. U ħanibqa' ngħidilhom. Kull jum ngħidilhom, għalkemm il-ġurnata ħafna grazzi mulejna għall-uliedi, ma tantx għandi ħafna iktar x'għandi bżonn ngħidilhom għax il-ġurnata waħedhom jaqbdu l-Bibja, waħedhom jitolbu, waħedhom ifaħru l-mulej, waħedhom jaraw il-videos fuq x'jallem il-kelma waħedhom. Anzi huma llum il-ġurnata nista' ngħidilkom jippasterjaw it-tfal bħalu. Mela jiena u inti quddiem Alla għandna responsabilità li ngħidulhom mhux bil-fors issalvahom, mhux bil-fors ħajċettaw, imma li tgħidulhom inti responsabbli. Inti ma qalekx salvahom bil-fors. Le. Jalla jekk ikun. U inti jekk inti ngħidlek isma' immaġina Alla qallek jiena rridek issir sajjed bil-fors. X'tagħmel inti? X'tagħmel jekk inti Alla jekk minn dak issir sajjed? Mhux titgħallem kif għandek tistat. Speċjalment jekk tittebendi mill-ħud biex tgħix bih. Ħajkollok titgħallem kif tistat. Għax inkella ħad tispiċċa ħażżum għal ħafna ġranet. Jekk ma jagħmilx bħal Ġesu jaqbeż fil-kopp. Mela titgħallem tistat. Kristjani, il-mulej jgħidilkom tal-mustadu. Ħanejlek u nekkwa Kristjani Maltin u għawxin insara ta' kull denominazzjoni, kull kulur, kull stil. Iqaf ejt, għax diffiċli, għax ma nafx, għax nistħi, iqaf. Iqaf il-limita l-Alla, iqaf. Anka meta taqra l-Bibja, iqaf ejt għax ma nifimiex, jekk ma taqrajiex, mux ħad nifima. Anka jina għat ma kontent nifima, sa' 23 sena, għax maqlu li jek, u bħal pappagalli repeta id il-gidba, mux għan nifima, għalli mux għan nifima. Sa' kemma bejt naqraw, u bejt nifima, għal nifima, miraklu. Ovvjament, ibda mill-Vangelu għal-menu, grazzi Ġesu. Wara kollox jina u inti, ma għalenix morru pritkaw il-liġi ta' Mose. Morru pritkaw Levitiku. Le, morru xandru il-bxara tajba dak fisser. It's good news. Preach the good news. There's need of good news in a world full of bad news. Hallelujah. Morru għajdula minn il-mulej uħabbom. Thank you, Jesus. Għalix izma xejt l-iskrittura fl-ewwel Korintin. Kapitlu 1. Halleluja, qed titgħallem xi ħaġa? Il-mulej qiegħed ikelmek. Mek xu li qed tisma' sew. Halleluja. L-ewwel Korintin kapitlu 2, skużawni, tgħidlek number 1 jgħidlek hekk Pawlu jisimgħuha. Għalkemm jien kont magħkom fid-dufija vers 3, fil-biża' u fit-trejjid, imma l-kliem tiegħi u x-xandir tiegħi ma kienux fi kliem tal-erf tal-bniedem. Imma l-kliem li xandartilkom kienu fid-demostrazzjoni tal-Ispirtu tal-qawwa biex il-fidi tagħkom ma tiġix bbażata fuq l-erf tal-bniedem minn fuq l-qawwa tal-Alla. Aħwa, il-Vanġelu huwa l-qawwa tal-salvazzjoni, imma ma jista' jkun hemm l-ebda qawwa jekk ma jiġix imxandar. Irid jiġi mxandar. Trid ixxandru dan l-imbirek Vanġelu irid jiġi mxandar. L-ewwel Korintin kapitlu 1 ukoll tajt li l-Vanġelu Alla għażel il-bluwa tax-xandir tal-Vanġelu biex juri l-misteru
tal-qawwa tiegħu. Aħwa, aħna mhux inxandru rrieda tajba jew morali tajbin, aħna nxandru l-Vanġelu tal-glorja ta' Sidna Ġesu Kristu. Skont it-tieni Korintin, morru hemm malajr. It-tieni Korintin, kapitlu 4. Isimgħu x'tajt l-Iskrittura. It-tieni Korintin, kapitlu 4. Il-Vanġelu fil-qawwa biex jiftaħ l-għajnejn. Apparti fiżiċi, imma l-lum jitkellmu fuq l-għajnejn spirituali. Vers 3, jekk imbagħad il-Vanġelu tagħna jibqa' mistur, moħħbi, għal dawk li jintilfu, dawk li l-alla ta' din id-dinja, id-demonju, dal-milhom il-moħħ tagħhom nieqes fil-fidi biex ma jarawx jiddi-d-dawl tal-Vanġelu glorjuż ta' Kristu li hu xbija ta' Alla. Smajta di? L-ewwel Korintin kapitlu 3, morwe. L-ewwel Korintin, skużani, it-tieni Korintin kapitlu 3. Tajdlek vers 7. Issa jekk il-misteru tal-mewt imnaqqax fuq il-ġebel kien hekk imdawwal bil-glorja li uliet Iżrael ma setgħux iżommu għajnejhom fuq f'wiċċ Mosè mħabba fid-dija ta' wiċċu u din ma kienx għal dejjem, kemm aktar ikun imdawwal bil-glorja tal-Ministeru tal-Ispiritu, jekk il-misteru tal-kundanna kien imdawwal bil-glorja, titkellem mat-Testament il-Qadim, kemm aktar jiddi bil-glorja l-misteru tal-ġustifikazzjoni li aħna rċivejna fi Kristu. Halleluja! Mbagħad jgħidlek iktar il-qudiem fejn jgħidlek li l-velu li hemm qudiemhom quddiem għajnejhom jitneħħa meta, vers 14, moħħhom id-dalla mu sallum il-ġurnata tal-lum, dak l-istess velu għadu fuqhom waqt il-qari tal-kodba tal-patt il-qadim. Ismaw niftakar jiena u inti maħniex taħt il-patt il-qadim, laqqas qatra minnu. Mela dawk li xi darba sabu l-Kristu marru lura taħt il-liġi, Kristu neħħilhom il-velu, reġa' għamlu purtira. Ma jitneħħiex għax permess ta' Kristu biss jitneħħa. Ismawni aħwa, meta intom tmorru x-xandru, toqgħod ix-xandru dottrini l-ewwel hemm, xandar il-Ġesu. Jekk inti tara l-qawwa, jekk tara l-qawwa talla l-Ġesu tittolli, il-Ġesu titxandar, la lill-ommu, la l-kuġina, laqqas ir-razza u radika. Il-Ġesu Kristu titxandar. Għax number 1 Ġesu Kristu ġi xandar lilu, l-Ispirtu Santu jgħid il-Ġesu Kristu, l-Apostli xandu l-Ġesu Kristu. U int m'intix daqshekk arroganti u skużi xi wħud ignoranti li jmorru jippritkaw affarijiet li la Ġesu qatt ma pritka, la l-Apostli qatt ma pritkaw. U laqqas l-Ispirtu Santu ma ħajdlek u bil-qawwa talla. Kemm min dik kif titkellem jien? Bħalma nħobb ngħid, min iħobb il-verità huwa biss denju għall-verità. Min jobgħod il-gideb huwa denju li jiskopri x'in il-verità. Jekk inti takkomoda l-gideb, int jistħoqlok tkun ingannat. Jekk Alla lilek iżommok kontabli u lili, għax il-Bibja tgħidlek li Alla jżomm kontabli u jiġġudika għal dawk kollha li huma imqarqa, dawk li qed iqarqu u dawk li huma mqarqa. L-omja, dawk li jmexxu omja u dawk li jimxu warahom omja, u tnejjaqgħu fil-ħofra ġifieri tnejn jintilfu. Imma x'ina dejjem jtallimtek mela mur warajh. Jew mur warahom għax hekk itallimt, mis-sektar bilhom. Iċċekkjahom. Oqgħod attenti x'inti tisma' mhux hekk għalmuna, oqgħod attenti x'inti tisma'. Mur ara kux l-istess kliem Ġesu ara l-Vanġelu. Mur. Sawa tagħmel, mur ara u oqgħod attenti x'inti tisma' mela hekk għandek gu. Għax hemm ruħek fin-nofs. Imma inti pastor, jiena pastor, u jekk tisma' kull preaching li nagħmel jiena dejjem jiġi molli Ġesu Kristu mill-bidu sal-aħħar. Għax dak li għamlu l-Vanġelu, dak huwa l-Vanġelu tas-saltna, dak huwa li ġie mxandar mill-Apostli u mid-disċipli, dak li Ġesu ġie xandar, int aħjar minn Ġesu. Dak li jeħles l-irwieħ mill-abbissi tal-infern.
Mela dottrini mamula xi 1600 sena wara Kristu laqas qatt ma ħolhom bihom. Daniel, kapitlu 12, vers 3. Il-bniedem bil-aqal ikollhom, il-bnedmin bil-aqal kollha ikollhom fuqhom dija bħal dak tas-sema. U dawk li jkunu jwaslu l-ħafna fis-sewwa jkunu jiddu bħal kwika bħal dejjem ta' dejjem. Isimgħuni aħwa. Jiena u inti obbligati li nxandu l-Vanġelu. Però ħanejdlek min ixandar l-Vanġelu jirbaħ l-irwieħ, Alla tgħidlek inti ħatiddi fis-sema bħal kwikeb. Għandek xi kont fis-sema li apparti li inti salvat bil-grazzja biss li hemm kont oħxon jistennik għax hemm ħafna rwieħ li daħlu fl-eternità tas-sema minħabba fik. Għax inti xandartilhom u ma bżajtx. Aħwa, jiena u inti ma nafx ma min titkellem kuljum, ma min tintaqa' kuljum. They are in the verge of an eternity without Christ. Għalhekk il-Vanġelu irid jiġi mxandar. Il-Vanġelu din hija xi ħaġa li jaqrib il-missier. Għax il-Bibja wara kollox jgħidlek għax Alla tant ħabb lid-dinja. Believe it or not, Ġesu ma ġiex għall-Knisja, Ġesu ġi għad-dinja biex jagħmel l-arusa tiegħu, jipprepara l-arusa tiegħu. Qalb il-missier hija il-midneb, il-mitluf. Qalbek tħabbad bl-istess taħbita ta' qalbu. Meta tara l-midneb, tara l-mitluf, mhux tħares lejh l-isfel ta' x'inti aħjar, għax inti minn Ġesu Kristu m'intix xejn aħjar minnhom. Jiena u inti bil-grazzja tal-Alla salvati. Għalhekk ma nistgħux niftaħru Efeżin kapitlu 2 vers 8 u 9. Ma nistax niftaħar bis-salvazzjoni tiegħi għax jiena biss mertu ta' Ġesu li salvani. Amen. Imma b'obbligu da dak li Ġesu għamel miegħi. Irrid immur ngħid il-ħadd ieħor ħajsalva wkoll. Laqqas l-ikbar dewwa tiegħi ma nixtieqhom imorru l-infern. Il-ħadd għax Ġesu ma ġiex biex in-nies jintilfu, imma ġie biex in-nies isalvaw. Imma ħafna jintilfu. Għax Kristu stess qal li triq ta' salvazzjoni għadejqaw ftit isibuha u triq ta' telfini għawisaw ħafna għaddu minnha. Dak klim Ġesu ta' mhux klim Gordon. Vjek inti taħseb li narrow-minded. Jesus Christ is narrow-minded. He said the way of salvation is narrow. Amen. It-tieni Korintin kapitlu 5 vers 20. L-ewwel tgħidlek li aħna l-koll kull min huwa fi Kristu Ġesu huwa kreazzjoni ġdida. Il-qadimat dessa daħal il-ġdid u dak il-ġdid issa ġie minn Alla. U vers 20 tgħidlek issa aħna ambaxxaturi ta' Kristu. U permezz ta' Alla aħna qed nikorbulkom nokroblok. Please! Nitolbok! Kun irrikonċiljat ma' Alla! Dulla Kristu, please, inta lifx! Tismawa qalb Pawlu li hija qalb Kristu. Ġesu taf xejn. Ġesu jgħidilna fil-ktieb ta' Luqa 19 vers 10 għax jien bin il-bniedem ġejt infittex u nsalva il-mitluf. Dik hija l-qalb tal-mulej. Hija l-qalb tiegħek. Almenu għejdilhom. Jekk żbaljajt, skuża ruħek. Għejdilhom. Ħafna Maltin għadhom mitlufin. Mhux għax Maltin u għawċin, għax għandhom ma jafux tfisser li s-salva u tkun imwieled minn ġdid. U li jekk ma tara mitwiled minn ġdid ma tistax tara stalta Alla, dak klim Kristu Ġwanni 3. Ma tikkonċernakx li inti għandek nies fil-familja tiegħek f'darek stess li jekk illum tifqilhom qalbhom daw ħajmorru fl-abbissi tal-eternità. Ma tikkonċernakx. Għax jien ngħidilhom pastor, ħanilkom aħwa. Meta jiena tajt ġejt u bdejt inxaddar l-Evanġelu f'Malta, il-Kristjaneżmu ħafna qatt ħolbu bil-Kristjaneżmu Malta. Qabel ma Alla oġob jibat il-dan il-ħmar. U dik hija r-realtà.
u nagħti glorja lill-Alla. Però meta ġejt, waħda mill-iktar persuni li reżistitni kienet ommi. Mhux għax ma kienx tħobb il-Ġesu ta' għax kienet kanta fil-kor tar-raħal, jiġifieri mhux għax kienet tħobb tabgħod l-Alla. Imma tant radni radikalment mibdul bħalma kull min vera jintaqa' ma' Kristu jekk jispiċċa. Ibdiet tgħidli ma fejn hu ibni? Na mhux ibni. U niftakar mill-familja tiegħi kollha għax kont inni tliet snin ma niġi Malta u kien hemm ma nafx xi 15 ruħ ġew jarawni. Wara ftit bdew jidulqu ftit fih u baqgħu xi ftit. 9 minnhom fl-ewwel ġurnata kif wasalt minn barra twildu minn ġdid 9. Kollha talbu miegħi. 9 taw ħajjithom minn Ġesu. Guess what? Waħda minn dawk id-9 ma kienx ommi. Sakemm il-mulej qal li ibni, ma ommok titpoġġi bil-qiegħda u titmaħħa bil-kuċċarina ftit ftit. Allura, apparti li tlabt u somt, sibt l-opportunità, poġġejt fuq il-petruna tal-kċina, tal-kamra tal-ikel, u bħal baby tmajta xi tfisser tkun salvat. Xi tfisser titwieled mill-ġdid. Li m'għandha x'aqsam xejn ma l-ebda reliġjon, ma l-ebda knisja, li tkun taf il-Ġesu jkollok relazzjoni ħajja ma' Ġesu. U madwar ġimgħa wara li salvaw dawk id-9, waħda minn dawk id-9 kienet oħti li qiegħda waħda mid-djakni tal-Knisja. Ommi ta' tħajt tal-Ġesu. Don't give up on your family. Fight for them. Don't give up. Iftakar darba meta jiena ġejt għaw Malta, b'mod indirett, bdejt knies oħrajn qabel ma ġejt bdejt xi 2 oħra qabel jew 3. X'għamilt bihom għax kont intihom il-pastors. Kont naqbad grupp nevangelizzhom indihom il-mulej, nagħmel xarej magħhom u mbagħad nerġa' nsifer. Kont inġib pastor ngħidilhom ħudhom is-santi. Imma niftakar wara darba ġejt, kont niġi fis-sajf, nevangelizzaw nagħmdu n-nies. U kien hemm wieħed ġie fil-meetings fil-laqat il-garax tad-dar Tommi ta' missieri u daħal raffek kollu tatu u bżajt naqa' minnu għax għedda raff u tlabt il-mulej l-mulej proteġini. Bnidem id-drogat. U ma damx ħafna u qabel ma tala għalli nerġa' niġi da ħalli ħadd pjaċir. Għalli ħammur scuba diving. U ġa qalbi għamlet tik, għet l-istrina daġi. U għaddu, għadni ma qbattux għal-ġesu, għet l-istan nispera ma jġullu xej u tlabt għalih. Mela jgħġa nintaqam jew xi ġimgħa wara. U għalli taf li waqt li kontet nagħmel scuba diving kelli komplikazzjoni tal-naqqa ma rieċ. Tlu tlabt għalik, bro, jena. U xorta, għetlu, ejja, sada ejja, ħana tolbu għalik, ejja, ħalli ta' teħajtek għat li jessa, neġi. U għaddew xie ġimma ta' 3, ma ġiex. U rajtu l-airport, kif kien qabel, zdingat. Issa ningrasar għalla n-airport soluta ta' nis. Anyway, niftakar, rajtu l-airport, fu waħda minn dawk l-nwejjet li tuqgħod bil-wifqa, għal-kemm minna li kinti bil-qeda ma bil-wifqa. Tpoġġi fuq dawk is-siġijiet għal ma nafx jekk intix bil-qeda jew bil-wifqa, bil-qeda u bil-wifqa, x'inti tagħmel. Sawa, u għetlu qed nara qed jew kafè u nisma' l-Ispirtu tal-Alla jgħidli, issa dik is-salvazzjoni, issa, urġenza. Urġenza. U mur fuqu, ftit minuti nkellmu inti lest. Tlu, lest illum biex tagħtek il-Ġesu? Għalli orajt lest. U nitlob miegħu baxxa rasu talab biex jiġi fil-Ġesu. Halleluja. Grazzi Ġesu. Xtoqla kelli wara ġimgħa nisma' li joqtluh sparawlu. Storja Malta ta' di.
kull ma kellu xi 23 sena. Kien imrobbi f'background diżastru. Ommu missieru telqu, kien fi drogi, kien jagħmilha ma' nies ħażina. Meta inti ssir Kristjan, il-passat mhux kollu jitlaqlek mal-ewwel. Meta ssir Kristjan tibda titqaċċat mill-passat imbagħad. Ma spiċċa f'kwestjoni ta' argument, xi ħadd ħareġ arma u sparawlu fuq l-isbad. Dan, kien 20 sena, imħanxar mal-arb sintir. U bżajt. Għetlu mulej, miskin. U dak il-ħin fakkarni. Jgħat ħdejja. He almost missed eternity. Kelli esperienza oħra simili taħħadi. Imma barra minn Malta. Mara tfajla ħelwa barranija, Amerikana. Konna nisfnu fl-imkien. Kienet naqra, mux għax bis kienet fuq taħħa, ma kienet isa hippie. Imma kienet vera talented, kienet bravissima bħala ballerina. U darba studenta ma kien hemm xejn bejnietna ġifieri, mhux qed ngħidilkom għax m'għandi għalfejn ngħidilkom xejn, imma hekk vera, ma kien hemm xejn, ġust ħbieb. Studenta biex nagħtiha l-Ġesu. Samur kollox, kelli kodditti kolli waħdejja, dak iż-żmien kont għadni singi. Imma dan il-każ ma kienx il-każ. Ma kienx il-każ. U studenta morru nieklu u tajta l-Ġesu u kellimta fuq Ġesu. U ma għażlitux il-Ġesu jħasra. Semat, tajta CD tal-gospel, dak iż-żmien kienu bis-CD l-iktar. Sajta CD tal-gospel, tajta Bible, ktieb żgħirek fuq biex inkoraġġija. Kella bżonn kella ħafna uġieħ fil-ħajja tagħha. Imma inqas minn sena wara sparawla wkoll. Mietet. Dik ma nafx fejni. Imma xarder tilla. Għedtilla l-Vangelo. Aħwa, il-persuna li inti taf u li għed tistenna xi darba when all the ducks are in a row, you will tell them, be careful. The ducks may be shot before they get into the row. Għax tistenna? Għalhekk l-Iskrittura tgħidlek illum huma l-jum tas-salvazzjoni. Għax tihom il-Ġesu. Jekk ma telħaqx titlob magħhom, għalmenu għidilhom x'għandhom jagħmlu ħalli waqt li jkunu fix-shower, jew fil-kamra waħedhom, jew qed iżuqu. Jaħsbu fuq kliemek. Jiena 8 snin qabel ma jintajt ħajt il-Kristu, kont intqajt ma' nies iħobbu l-mulej minn ġewwa Palermo, kienu ġew qaluli fuq Ġesu. Sewwa imma qalbi u moħħi dejjem baqa' jberren. X'għandhom dawn in-nies speċjali? X'għandhom dawn in-nies ħelwin, sweet, iħobbu l-mulej, qaluli fuq Ġesu. 8 snin wara, xi ħadd jikklarifika li xi tfisser tkun salvat u titwiled minn ġdid. U mnalla ħadu paċenzja, għax bħala kattolku kont gburi li jiena kattolku u jiena m'għandux għalfejn inbiddel għax jiena Catholic. Jiena kont tal-Knisja ment, Dik iċ-ċeċċata kont tal-Knisja ma kontx ta' Kristu. Mamma mia, Lord have mercy. Eżiz aħwa, itlob il-mulej biex il-mulej tik il-grazzja. Praise and worship team, please come. Ħana tolbu. Itlob il-mulej biex kull jum jagħtik l-irwieħ. Ibdejlu il-mulej, give me souls. Ejdilu minn qalbek, ejdilu issa stess. Give me souls, Lord. Tini l-erwieħ mulej. Jekk xi ħadd jaqbadilek fuq ir-reliġjoni, jgħidlu jiena mhux fuq ir-reliġjoni tinkellmek, u laqqas fuq knisja. Fuq Ġesu. Keep it simple. Somma sempliċi. Poġġilhom saqajhom ġewwa almenu. Anka jekk jirreġettawk tħodix personali, mhux jekk qed jirreġettaw. Tħodix personali.
itolb il-mulej, itik l-erwieħ. U ftakkar kull-jum bħalma qal Pawlu, ħażin għalija, woe is me if I do not preach the gospel. Intom li intom ġenituri. Il-lulitkom li qed jgħixu fid-dnub, jgħixu fil-ħażen. Forsi xuħut minnkom, jiddispeċini ngħidilkom mhux biex inġelkom tħosskom ħażin, imma jista' jkun li intom stess ma kontux eżempju tajjeb għalikom. Immissa sibtu l-verità. Jekk jgħidulek, inti issa tiġi tkellimni bis-sewwa u bil-Kristu, jgħidulhom iva binti issa. Għax qabel kont balala, qabel kont iblaħ, ma kontx naf. Immissa sirt naf, u jekk weġġajtek aħfilli. Imma ma rridekx tintilef, għalhekk qed ngħidlek il-verità, ma rridekx tintilef. Tabżax, inti mhux fuq qed iżommajnek, inti fuq Ġesu qed iżommajnek. Vera jiena weġġajtek, vera jiena żbaljajt, imma jien ma kontx naf, issa tinsir naf, issa nitgħallem. Forsi xi ġenituri tridu tgħidu hekk. Eżi saħwa. Alla ħajjibatlek in-nies. Għatihom il-Ġesu. Mela le tistidinhom River of Love u meta jiġu ħajdbirku, ħajfiqu, ħajkollhom trasformazzjoni. Imma jista' jkun ma jilħaqx jiġi River of Love u jispiċċa fl-eternità. Imma jekk ittihom il-Ġesu u jgħidu l-Kristu jsir is-Salvatur u s-sitta ħajthom, salvaw. Jiena u inti xi darba l-mulej ħajsasik, x'għamilt bil-Vanġelu tiegħi? X'ħad tgħidlu? X'għamil bil-Vanġelu tiegħi? Ejja mbaxxir rasna. Tkellem mal-mulej. Itolbu minn qalbek jgħidlu mulej għatini l-erwieħ. Għatini l-erwieħ. Nifakkarkom eżis Maltin u Għawċin, Nsara, Kristjani. Dil-ġenerazzjoni tista' tintlaħaq biss minn din il-ġenerazzjoni. Only this generation can reach this generation. Tox tistenna? Ħurrigni fidejk. Aħna kollha konna mwildin id-destinati għall-infern. Ġesu ġi interrompa il-kors ta' ħajjitna, tana t-tama, tana l-ħajja u tana s-salvazzjoni. Jina u inti l-armata tal-mulej, vera armata, imma armata tal-ħnina. Aħna mbaxxaturi tal-ħnina ta' Ġesu. Grazzi Ġesu, tal-imħabba tiegħek, tal-glorja lilek, għalhekk il-lejla, jekk hawn xi ħadd jgħidli pastor, jien għadni ma nafx jekk kienx salvat, jekk kienx imwieled minn ġdid, ma nafx jekk kienx nibbieti meħfura, ħantik opportunità lejla, int lest biex issalva? Ħa ngħidlek, kulħadd lest. Kulħadd lest. M'hemm xejn tista' tagħmel inti biex issir midneb aħjar milli int. Xorta midneb tibqa'. Ejja kif int lejl mulej, mbagħad ħalli l-Ġesu jnatfek. Ħalli l-Ġesu jaħdem fik. Bis-saħħa tiegħek jiena u inti ma nistgħu nagħmlu xejn. Bis-saħħa u bil-grazzja biss tal-mulej. Għal dawk li intom tixtiequ ssalvaw tagħtu ħajtkom il-mulej. Titwilet minn ġdid, għolli jdejk, għaw xaħat illum għall-ewwel darba tixtieq tagħta ħajtek il-Kristu għolli jdejk. Għaw xaħat, għolli jdejk. Jekk inti minn tixċerk li jekk inti tmut illum, inti salvata ħatmur il-ġenna, ħatmur il-ġenna. Jekk inti minn tixċerk tista' tkun ċerġ għolli jdejk issa stess, għaw xaħat. Inti fuq il-televizjoni, fuq il-Facebook, fuq il-YouTube, għaw xaħat. Kulħadd jitlob warajja, dak kollu għollejtu jdejkom, dak kollu jintom fuq il-televizjoni, fuq il-Facebook, YouTube. Jekk din hija għalik, din hija grazzja li qed tiġi f'darek, invit għalik minn Ġesu. Kulħadd ibaxxira swejdi talba warajja, jgħidlu mis qadis. Grazzi ta' Ġesu. Mule qadis, jiena dnibt kontra tiegħek. Użani. Millum il-qoddim. Jiena nemmen li jien mingħajrek mitluf mulej. M'għandix tama tal-ħajja ta' dejjem. Mulej Ġesu, illum naraf li ma nistax insalva li l-nifsi. Int biss tista' salva li ruħi Ġesu. Int biss mit għalija, ħadd iktar. Int biss xerrid demmek għalija, ħadd iktar. Int biss serġajt ix-xuxtajt mill-imwiet, ħadd iktar. Għalhekk lilek biss mulej illum nitlob qalbi kollha
Ejja f'qalbi Ġesu. Poġġi fuq tron ta' qalbi u salvani. Aħsilni bid-dem qaddis tiegħek Ġesu. U imlini bl-Ispiritu Santu. Nemmen b'qalbi kollha li inti Ġesu mittalija fuq is-salib. Inti li bentalla l-ħaj. Inti erġajt rixxoxtajt ma' t-tielet jum. U llum ħaj. Għalhekk imlini bil-preżenza qaddisa tiegħek issa stess. U kisser minn fuq ħajti dak kollu li mhux ġej minnek. Dak kollu li ġej mid-demonju. Dak kollu li ġej mid-dnub. Jiena niġħdu nirriġettaħ minn qalbi fi Ġesu Kristu. Illum minn fommi niddikjara Ġesu Kristu huwa l-mulej tiegħi, u s-sit tiegħi, u s-salvatur tiegħi. Għal glorja tiegħek missir. Amen. Amen. Għal dawk li qed jgħidu, imma pastor, dit talba mhux ngħiduha fil-kredu. Isimgħuni, vera min jgħidha fil-kredu. Imma l-biċċa kbira ħafna jgħidu l-kredu papagal. Għalhekk ħajjetek ma titbiddilx. Għax inti mhux l-informazzjoni tbidlek, imma ir-revelazzjoni tbidlek. Għax ħassejt l-Ispirtu tal-Alla jgħidli biex issa stess biex nindirizza din il-ħaġa. Allura ħafna nsara għadhom mitlufin, mhux għax neċessarjament ma jafux ċertu affarijiet, imma inti dak dil taf tagħmlu personali. Mhux ħalli fuq l-iskaffa iva ta' smaj Ġesu, ħaw svejtu nagħmillu x-xema kull filgħodu. Dak mhux relazzjoni, dik reliġjon, paganizmu qalbi. Inti trid il-Ġesu Kristu ħaj. U tibda relazzjoni miegħu. U r-relazzjoni ma' Ġesu ħadbiddilek ħajtek biss. Kulħadd iqum bil-wifa. Issa dawk kollha li intom qed tisimgħu, u dawk kollha li intom salvati, onestament, illejla taħseb li l-perspettiva tagħkom intbidlet u ħatmorru x'għandu l-Vanġelu kullimkien? Mela kulħadd jitlob mija issa stess, intom fuq YouTube u Facebook inkluż. Għajdet talba warajja, jgħidlu missu qaddis. Bħalma bat il-Ġesu, hekk ukoll Ġesu bat lili bil-qawwa tal-Ispiritu Santu biex inxandar Vanġelu tal-grazzja. Fejqan lil-morda, ħelsin lill-imjasrin u l-oppressati mix-xitan, maħfra tad-nubiet, sena tal-grazzja, mulej qaddis, użani, għatini l-arwieħ, għatini l-qawwa biex jitkellem bla bizza. Mulej Ġesu, kull meta jiena niftaħ fommi, imliħ int bil-kelma tiegħek u bl-Ispiritu Santu. Dan niddikjara u nemnu minn fommi u b'qalbi fissem Ġesu Kristu ta' Nażaret għal glorja tiegħek missir. Amen, amen, halleluja. Għati ċabxiba kbira lil-mulej. Amen. Grazzi Ġesu. Eżes YouTube, il-paċi ma'kom. Ejjew warawna dal-weekend li ġej, ejjew esperjenza u l-prezenza tal-qawwa Alla. Jekk għandek bżonn il-fejqan ejja fiq. Jekk għandek bżonn il-ħelsin jew tinħeles minn xi saħħti u minn xi mabul, ejja ħalli l-mulej jeħilsek. Pija l-ġimgħa d-dieħla bħalhom ġimgħa ħankunu hawnhekk mal-Evanġelista Nawsika della Valle, mara li kienet famużissima ġewwa l-Italja bħala preżentatriċi, attriċi fuq it-televiżjoni, fuq il-ġurnali. Ejja waraw il-qawwa tal-mulej. Nhar l-erba' li ġej fis-7 ta' filgħaxija u kunu magħna għall-konferenza Faith Explosion. God bless you, il-mulej magħkom. Hallelujah. God bless